L-allokazzjoni għal programm Leader se tiżdied minn 4 miljun euro għal 6.8 miljun euro. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch. Minn dan il-programm se jibbenefikaw kunsilli lokali, entitajiet privati jew għaqdiet mhux governattivi. L-għan ta' dan il-programm huwa li jgħin lill-kunsilli lokali, entitajiet privati u għaqdiet mhux governattivi biex saħħu l-kapaċità tagħhom fil-promozzjoni u l-prattika tal-arti u l-kultura madwar il-lokalitajiet f'Malta u Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch spjega kif il-programm Leader beda fl-2007 u ntemm fl-2013 bil-kunsilli lokali kienu jingħataw 4 miljun euro. Dan ifisser li l-fond minn dan il-programm żdied bi 2.8 miljun euro. U l-gvern ikun kommess ukoll jekk matul is-snin jara li dawn ġew assorbiti. Biħsib tajjeb anke saħansitra nistgħu nkomplu nżidu dan il-budget allokat. U naħseb illi allura tpoġġi sfida quddiem il-kunsilli lokali u dawk kollha jistgħu jikkontribwixxu fil-qasam tal-iżvilupp rurali sabiex issa jibdew jippjanaw jersqu l-qudiem meta jkun hemm is-sejħiet bil-proġetti tagħhom. Preżenti kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għall kunsilli Lokali Jose Herrera li faħħar dan il-programm li se jkun qed joffri għajnuna lil kunsilli waqdiet mhux governattivi biex tejbu l-operat tagħhom.